that's why things never happen. Bigger huwa l-ewwel video b'kitba mużika tal-band Milk Me. Din hija band lokali magħmula minn 5 żgħażagħ li ilha mofqa għal dawn l-aħħar sentejn. Sentejn li matulhom inkitbu kanzunetti mill-membri tal-band stess. Sinora ħriġna l-ewwel EP tagħna bl-isem ta' Scarlet Coats. Bħala stil, as-such m'għandniex stil li tgħid dak huwa l-istil tagħna, nħobbu varjaw ftit. Għandna element ta' reggae, għandna element ta' rock ukoll. Iżda x'inhi l-istorja wara Bigger? Milk Me kellhom overbooking u ma setgħux ilaħqu, allura kellhom jagħmlu auditions biex jirreplacejaw lil-band u fl-aħħar mill-aħħar baqgħu Milk Me bħala band. Ian Paul Schembri, drummer ta' Milk Me, fisser kif il-kanzunetta għandha fiha aktar minn stil wieħed. Il-punt tatlu tagħha kien reggae. Sewa, imma as we went along, dejna naraw li din id-diska toħodna wkoll lejn naqra British pop, ngħidulu aħna. Mbagħad sibna bilanċ fejn stajna dawn iż-żewġ stili naqduhom f'diska waħda. Kif jiexet il-filmat, fil-video uffiċjali tal-kanzunetta Bigger ħadu sem fih personalitajiet popolari Maltin fosthom Mario Mikallef, Gianni u Crisander Aġus. Ma kunx qed tifhem eżatt għal xi qed tagħmel li l-kunċett hekk jaqgħad meta taraħ fl-aħħar. Però naħseb l-idea tajba ħafna u proset il-Milk Me l-isforz kollu tagħhom. Huma sostnew li dan ix-xogħol ma kienx ikun possibbli mingħajr l-għajnuna ta' ħafna persuni fosthom Mark Doneo li għen fid-direzzjoni tal-atturi. Song sabiħa immens, l-ewwel ta' bil-bati li tispirak, hija sajfija u l-video dinamiku jagħmel ħafna sens għal song. U x'hemm ippjanata l-futur minn dawn l-artisti żgħażagħ? Okkażjoni li tiġi nippruvaw naħduha bis-serjetà biex nippruvaw hekk nagħmlu kemm jekk tkun attività ta' acoustic, kemm hekk tkun bħala band, ġifieri kemm il-video, nippruvaw nieħdu kollox bis-serjetà. Bħala pjanijiet as-such m'għandniex, ġifieri dejjem nippruvaw nagħmlu aktar exposure għall-band u forsi jekk il-band irid il-qudiem naħsbu biex nikdbu l-album ukoll.